Fl-2007 il-MEPA kienet implementat miżuri li bihom kellhom jinbnew ħitan madwar siti vojta fl-abitat. B'hekk kellha tiġi evitata l-possibilità li s-siti jispiċċaw post ta' rimi tal-iskart, b'riżultat li jikrieħ l-ambjent u jkun hemm teddida għas-saħħa ta' residenti. Il-Kunsilli Lokali kienu ntalbu jippreżentaw rapport dwar is-siti abbandonati fl-ibliet jew l-ħula tagħhom. Għalkemm ġew imposti penali għal dawk li ma jieħdux ħsieb jibnu dawn il-ħitan, kien hemm diversi sidien li baqgħu ma ġewx konforma r-regolamenti. Ħaġa tal-iskantament meta l-mibba provat tieħu azzjoni qalet li huwa unknown occupier. Is-Sindku ta' Ħaltarxien Paul Farrugia spjega kif sal-lum 22 sit f'Ħaltarxien għadhom fi stat diżastruż u mingħajr ħajt madwarhom. Sansitra biex tgħin art li għalkemm is-sit tagħhom ġie identifikat, il-MEPA għadha ma ħadet l-ebda azzjoni. Jiena bħala responsabbli mill-Konsill Lokali ta' Ħaltarxien ktibt lil MEPA kif ukoll l-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn speċifikament fuq din l-erja qed tagħmini. Jgħid li nuqqas ta' impenn mill-MEPA qed isir b'inkonvenjent għar-residenti. Law li l-MEPA tkompli bil-proċess ħalli din id-diżastru jien qegħdilhom Malta bżgħira hawnhekk bħal manna hawnhekk jitnaddaf jitla l-ħajt kif suppost u bekk inkunu qegħdin anke neħdu ħsieb is-saħħa taċ-ċittadini tagħna.